Is-sena il-festa ta' Triq tal-Għajn differenti minn tas-soltu. Għax hija mingħajr nar. Però fl-istess waqt naħseb li rridu nirringrazzjaw ħafna lil Alla minħabba l-fatt li setet ġiet ħafna qar milli ġiet. In-nar tal-festa importanti għaliex b'xi mod mhux biss ifakkarna li qegħdin fi żmien il-festa, imma wkoll li xandar iħabbar wassal il-festa il-barra mir-raħal lilin mill-konfini tal-post fejn ngħixu. Però tgħaddi l-festa u serħu raskom li minn hawn ftit ieħor, minn hawn ftit ġranet oħra, ninsew illi l-festa ta' din is-sena kienet mingħajr nar. Imma hemm nar ieħor illi forsi wkoll qiegħed jonqos. U dan in-nar meta jonqos ikun diffiċli biex ninsew, anzi inħossu n-nuqqas ta' dan in-nar fid-tbatija kbira. Fid-tbatija kbira li ngħixu aħna u n-nies ta' madwarna. Fuq li ma nar qiegħed nitkellem. Kebbes fina in-nar ta' mħabbtek. Forsi mhux ta' bxejn illi fil-parroċċa tagħkom in-nar huwa importanti. Imma jew nagħmlu qabża dalgħodu u mmorru għal dak in-nar li huwa l-iktar importanti. Għal dak in-nar li għandna bżonnu matul ħajjitna kollha kemm hi, mhux biss fil-ġranet tal-festa. In-nar tal-imħabba ta' Alla. Kemm ivojt tal-festa mingħajr in-nar, kemm hu vojt il-bniedem, kemm inkun vojt jien, kemm inkun xott jien, kemm inkun kiesaħ jien mingħajr isħana tan-nar tal-imħabba ta' Ġesu. Jien se nipprova nsemmi ftit karatteristiċi ta' din l-imħabba li jenuna nżommu fuq saqajna fil-ħajja tagħna. Intom tafu li qed ngħixu f'dinja nieqsa min-nar tal-imħabba. Qed ngħixu f'dinja li ekonomikament tinsab tajba ħafna, għandna ħafna flus. Għall-grazzja tal-Alla Alla ħares mhux hekk. Għandna x-xogħol. Inserħu rasna moħħna mistrieħ li għandna x'nieklu, li għandna x'nilbsu u Alla ħares mhux hekk. Imma dan mhux biżżejjed biex il-bniedem jgħix is-sejħa tiegħu ta' bniedem, id-dinjità tiegħu ta' bniedem. Dawn il-bżonnijiet u xek tal-ikel ta' fejn noqogħdu huma l-bżonnijiet tal-bniedem bħala annimal. Huma l-bżonnijiet ta' kull annimal ieħor, kull annimal jixtieq isejb x'jiekol u jsejb post fejn jorqod u jħossu komdu fl-eżistenza tiegħu. Imma l-bniedem għandu xi ħaġa iktar minn hekk. Aħna għandna xi ħaġa iktar minn hekk. U meta tonqos dejn aħna ngħixu pejs b'toqol bidwejjaq li kultant tant nidrawh dan il-pejs, dan it-toqol, dan id-dwejjaq illi lanqas nibqgħu nindunaw bih. Tant nidraw ngħixu mingħajr imħabba fil-kesħa illi lanqas nibqgħu nindunaw li hemm xi ħaġa isbaħ aħjar, aqwa. Dak li rid jagħtina Ġesu. Ġesu jixtieq jagħtina l-isbaħ l-aħjar u l-aqwa. L-imħabba ta' Ġesu għalina, l-imħabba tal-qalb ta' Ġesu, in-nar li joħroġ minna u l-ewwel qabel kollox nar ta' preżenza. Ta' preżenza. Xi ġifieri nar ta' preżenza? Jekk aħna nqalbu fil-Bibja, nqalbu fil-Vanġelu, nindunaw kemm kienet importanti l-preżenza għal Ġesu. Kemm hi importanti l-preżenza għal Alla. Xi ġifieri preżenza? Kemm importanti li fir-relazzjonijiet fil-ħajja tagħna inħossu din il-preżenza ta' Alla magħna. Tantu hekk illi sa mill-bidunet tal-Kotba Mqazza nsibu lil Alla nnifsu li jidħol fl-istorja tal-bnedmejn, li jitkellem mal-bnedmejn permezz tal-patriarki, permezz tal-profeti, Alla li jrid ikun kontinwament preżenti, Alla li kultant jiffitta
Alla li kultant idejjaq lil dak li jkun tant kemm jixtieq ikun preżenti fil-ħajja tal-bniedem bħal dik l-om, dak il-missier li tant jixtieq li jibnu jkun tajjeb, ikun sew, ikollu l-aħjar u l-aqwa illi jġennu b'kelma waħda wara l-oħra u jerġa' jgħidlu u jmur miegħu u juħsibu. Kważi kważi dan hu li jagħmel Alla magħna. U din il-preżenza ta' Alla magħna l-bnedmejn laħqet l-aqwa tagħha l-milja tagħha meta hu innifsu ġie f'nofsna, meta hu innifsu sar bniedem bħalna. U ma waqfitx hemm, anki meta miet u rxoxta baqa' xorta waħda magħna, preżenti il-preżenza fl-Ewkaristija. Kemm sabiħa l-Ewkaristija, il-preżenza ta' Ġesu f'nofsna. Ja l-ola l-aqwa l-ikbar ħaġa li għandha l-Knisja, l-ola l-aqwa l-ikbar ħaġa li għandu l-bniedem. Il-preżenza ta' Ġesu fl-Ewkaristija, Alla nnifsu biex joqgħod magħna, Immanuel, Alla magħna. U x'tallimna din il-preżenza? Kemm nonqsu kultant mill-preżenza tagħna fir-relazzjonijiet ta' bejnietna, kemm nonqsu. Kemm anzjani weħidhom. Kemm anzjani li jixtiequ li nepputijiet iċemplulhom u jmorru jżuruhom. Kemm nies abbandonati mitluqejn, mhux biss fl-anzjanità, imma saħansitra anki fl-aqwa, fl-aħjar żmien tal-ħajja, kemm nies weħidhom mitluqa, kemm morda illi ma nibqgħux nagħtu kasom, kemm tfal abbandonati, kemm tfal qegħdin ngħixu f'seklu, qegħdin ngħixu f'dinja fejn hawn l-iktar abbandon ta' tfal. Ara kemm konna ngħidu fis-seklu 16-17 tfal abbandonati, tfal mitluqejn, tfal li ma jafux min huma l-ġenituri tagħhom, qegħdin nerġgħu ngħixu dak iż-żmien. L-imħabba tal-Alla tallimna l-ewwel qabel kollox il-preżenza. Ġesu huwa preżenti għalina. U aħna rridu nkunu preżenti għal xulxejn. U jekk aħna ma nħossux din il-preżenza ta' Ġesu, Ġesu se jippruvaw irriflettu ftit. Ġesu sieket fit-tabernaklu, Ġesu kwiet, mhux għat-tejf, pas-sejf, qiegħed hemmhekk sempliċement jistenna. Ma tifhimiex, ma nifhmuhiex. Għaliex? Għax insibuha bitqila aħna biex inkunu preżenti għal xulxejn. Dak li jagħmlu żewġ maħbubejn meta l-imħabba tagħhom tkun fl-aqwa tagħha. Biżżejjed għalija li nkun preżenti quddiemek, li tkun quddiemi preżenti, biżżejjed għalija. L-imħabba fl-aqwa tagħha, il-preżenza. Imma Alla tagħna, Alla li jħobbna din il-qalb li tqabbad bin-nar, tagħtina wkoll mhux biss in-nar tal-preżenza, imma n-nar tal-komunikazzjoni. Ġesu lilna jkellimna, Alla lilna jkellimna, għadna kemm smajna l-kelma tiegħu. Li tandrajna aħna, tandrajna. Illi għalina saret tas-soltu meta tisma' il-ktib tad-Deuteronomju. Jien għażiltek, qiegħed jgħidu Alla lill-poplu ludu lilu lilek, jien għażiltek, minn fost ħafna ġnus, għażiltek. Kif tħossok jien meta xi ħadd jgħidlek isma'? Xi ħadd li jkun Alla jgħidlek isma', jien għażiltek, jien ħadd grazzja miegħek, int importanti għalija. Alla li kellimna, l-iskrittura mi xajr din il-kelma tal-Alla li aħna kultant, u xek, bħalma nagħmlu lil xulxejn, kultant insoddu widnejna u ma nisimgħuhiex. U ma nisimgħux li Alla jħobbna. Waħda mill-ikbar tbatijiet tal-ġenituri li minni. Meta inti titfa' l-enerġija tiegħek fuq tifel jew fuq tifla u tħobbu u tħobba u tagħmel li tista' lija u tismaħa tgħidlek imma inti lili ma tħobbniex bħall-oħrajn. Hija waħda mill-ikbar weġġat li ġenitor iħoss. U min naħa tweġġa u min naħa tirrabja, tgħid jien nagħmel x'nagħmel ma' din it-tifla ma' dan it-tifel, qisu qatt ma bdejt, għadni ma bdejtx. Hija l-esperjenza ta' ħafna minna u xek. U din hija l-esperjenza ta' Alla magħna, ta' Alla miegħi. Meta jien ma nismax din il-kelma li tgħid isma' jien inħobbok. Inti importanti għalija, tant inti importanti għalija li jien sirt wieħed bħalek, bniedem bħalek biex int tħossni qrib tiegħek. Biex int tkun tista' tikkomunika miegħi. Alla li jiddialogu, Alla li jikkomunika. U din il-komunikazzjoni, din il-kapaċità li aħna nisimgħu lil Alla jkellimna bl-imħabba, imbagħad
testendi ruha imbagħad tixteret ukoll bejnietna fir-relazzjonijiet ta' bejnietna. Kemm għandna mezzi ta' komunikazzjoni llum. Ma nistgħux ingerglu li m'għandniex biex nikkomunikaw. U nikkomunikaw, imma qegħdin nikkomunikaw verament. Qegħdin nikkomunikaw verament is-sentimenti tagħna, qegħdin nikkomunikaw verament l-imħabba tagħna, qegħdin inħossu li ħadd ieħor qed jikkomunika l-interjorità tiegħu, dak li jħoss ġewwa il-persuna tiegħu, jew inkella nibqgħu fuq livelli artifiċjali, superfiċjali. Jew inkella nibqgħu fuq livelli sempliċement formali, uffiċjali. Kemm hawn nuqqas ta' dan in-nar tal-komunikazzjoni vera. Dak in-nar li ħireġ minn dik il-qalb ta' Ġesu li huwa wkoll l-iskrittura, l-kelma tiegħu, l-kelma tal-Alla. Imma mbagħad hemm nar ieħor. Minn barra n-nar tal-preżenza u n-nar tad-dialogu hemm nar ieħor importanti li joħroġ mill-qalb ta' Ġesu. Nistgħu nsejħulu n-nar tal-aċċettazzjoni, xi ġifieri? Il-fatt li lilek Alla jaċċettak. Kif jien, kemm nitħabtu, kemm nikkumbattu, kemm niġġieldu sa minn filgħodu. Ħafna drabi n-nuqqas ta' update, id-dwejjaq li jkollna ġofina, ir-rabja li jkollna ġofina, tafu minn fejn tkun ġejja? Minn nuqqas ta' aċċettazzjoni tagħna nfusna. Għax qisu dejjem hemm xi ħaġa mhux sewwa fija. Qisu dejjem hemm xi ħaġa x'nirranġa fija. Jekk mhux minn barra minn ġewwa, jekk mhux minn ġewwa minn barra, qisu dejjem hemm xi ħaġa ħażina fija. U jiġi l-mulej bil-kelma tiegħu. U jgħidlek jien naċċettak, jien inħobbok bid-dnub tiegħek, naċċettak kif jien, tant inħobbok bid-dnub tiegħek li lest li naħraq il-ħażen tiegħek fl-imħabba tiegħi. X'saħħa psikika, spiritwali ikollna aħna meta narfu li lili Alla jħobbni kif jien. Alla lilek jħobbok kif int, Alla jaċċettak kif int. Xi problema kbira llum fi żmienna fejn il-ħin kollu f'kompetizzjoni. Kompetizzjoni kif nidru, kompetizzjoni minnu l-iktar importanti, minnu l-iktar popolari, kompetizzjoni minnu l-iktar il-fuq jew inqas il-fuq, kompetizzjoni kontinwa, mit-tfal iż-żgħar. Diġà tfal iż-żgħar tfajnihom f'dan il-mode tal-competition. Qabel konna nixxutjaw ballum ma' triq u tkisser ħġieġa u jiġi xi ħadd jagħmel għalejk. Illum le, illum mhux hekk, illum jagħmlu għalik il-ħin kollu. Għaliex? Għax trid tagħmel prestazzjoni, trid tagħmel performance kull fejn tkun. Għaliex? Għax kollox competition. In-nurseries tal-futbol, id-danza, l-iskejjel, kollox competition. Minnu l-aqwa, minnu l-aħjar. Sa minn meta għadhom żgħar, ejtuli intom kif se ngħinu lil dawn it-tfal jaċċettaw tassew lilhom infushom bħala persuni. U ma nindunawx. Waqt li Alla qiegħed jgħidilna, qiegħed jgħidlek isma' int importanti kif int għalija. U jien kull filgħodu rid niftakarha illi jien kif jien bid-djufijiet tiegħi, bid-difetti tiegħi, bil-problemi tiegħi, bid-nubiet tiegħi, li Alla jħobbni, x'saħħa f'moħħi, f'qalbi, f'ġismi, x'saħħa jkollna meta aħna ngħixu din l-esperjenza tal-imħabba ta' Ġesu kemm jonqos dan in-nar. It-tielet nar, ir-raba nar. In-nar tal-intimità. In-nar tal-intimità. Qed ngħixu f'dinja l-istess mimlija b'mezzi ta' komunikazzjoni imma tonqos l-intimità. L-intimità mhix biss dik sesswali, anke dik sfortunatament. Lanqas għadna nafu nagħmluha b'mod naturali, b'mod sabiħ, kif Alla rieda, kif Alla għamilha, anke dik. Saret sempliċement sfruttament tal-persuni l-oħrajn. U m'għadix jien nidħol f'intimità miegħek, jien inħobbok, jien ningħata lejk u inti ngħata lija. Il-mulej Ġesu huwa intimu magħna, jagħtina l-intimità tiegħu. U intimità kbira, tanti kbira li jsir parti minna, jidħol fina fl-Ewkaristija. Ejja nirrealizzawhom. Dawn id-doni, dawn ir-regali li ħafna drabi tant rajnihom li jibqgħu għaddejjin minn fuq rasna. Kemm xi ħaġa sabiħa meta jienu nitqarben inħoss il-mulej daħal fija, Alla qiegħed fija. Tant huwa intimu miegħi. Il-kelma intimu hija magħmula minn żewġ kelmiet Latini. Intus mettere, daħħal ġewwa, tpoġġi l-ġewwa. U Ġesu jidħol fina, jidħol ġo fina. Xi ħaġa li aħna l-kol kemm aħna nixtiequ.
L-intimità hija bżonn, l-intimità hija dik il-question mark, dak l-aċċ, dak il-ġuħ li nħossu kull wieħed u kull waħda minna fil-ħajja u li nippruvaw nimlew bel f'ħaġa. Ħafna drabi anki bl-ikel. Anki bl-ikel. Il-bżonn tal-intimità li huwa l-bżonn ta' Alla, hija laj tal-karba immarkata f'ġisimna, immarkata f'moħħna fil-psikoloġija tagħna. Lajta ta' Alla, xewqa ta' Alla. U Ġesu jiġi joqrob lejna biex jissodisfalna dan il-bżonn tal-intimità. Kemm għandna bżonn aħna wkoll inkunu intimi ma' xulxejn, kif inkunu intimi ma' xulxejn veri ma' xulxejn. M'għandux jiġina d-dubju meta nkellem persuna, imma din hija jew mixej. Imma din qed tgħidli bil-verità, bis-serjetà, jew inkella tittasal x'imkien ieħor. Imma din qed tgħidli dak li qed tgħidli jew inkella tgħidli xi ħaġa oħra. Fejn l-intimità, fejn il-verità, il-komunikazzjoni li ngħaddu b'mod sempliċi, b'mod awtentiku lil xulxejn. Dan hu li għallimna Ġesu. U l-bniedem li m'għandux l-intimità u bniedem li dejjem jiġrej, miskin bniedem bla nifs, bniedem li jfittex kontinwament u qatt ma jsejb, il-bniedem li m'għandux l-intimità. U l-intimità ma nġibux biss mar-raġel tagħna jew mal-mara tagħna, mhix biżżejjed. Mhix biżżejjed, intom tafu, intom iż-żewġejn. U tafu li dejjem jibqa' kantuniera u din il-kantuniera kultant tikber iżjed. Għaliex? Għax dik hija riservata għal Ġesu, dik hija riservata għal Alla. U jekk ma nħallux il-Alla jidħol fija, dik il-kantuniera tibqa' vojta. L-aħħar tip ta' nar li Ġesu jrid jagħtina. Mela n-nar tal-preżenza, in-nar tad-dialogu tal-komunikazzjoni, in-nar tal-aċċettazzjoni, in-nar tal-intimità u l-aħħar wieħed in-nar tal-għotja ta' nfusna. L-imħabba ta' Ġesu hija imħabba li mhux biss tirċievi, imma mħabba li tagħti. Ġesu jagħti lilu nnifsu kontinwament. Ġesu jagħti lilu nnifsu. Din hija l-qalb ta' Ġesu. Imħabba li ma tistenna xejn lura. Imħabba li ħsieba biss biex tfittex il-ġejt tal-persuna jew tal-persuni li tħobb. Indipendentement kif inħossni, indipendentement kif qomt filgħodu, indipendentement jekk jien inix intelligenti jew minix fqir jew sinjur, inix f'saħħti jew marejt. Jien inħobbok, jien irridlek il-ġejt. Kemm hi imħabba li teħlisna dejn, imħabba liberanti, ħafna drabi nqumu filgħodu, inkwetati fuqna nfusna. U nispiċċaw sa bil-lejl nibqgħu inkwetati fuqna nfusna. Tgħaddi ġurnata moħħlija inkwit fuqek innifsek ħafna drabi għal xejn. Din l-imħabba għotja tallimna, x'tallimna? Biex jien kif jien imdejjaq kuntent, ferħan minix, sinjur, għaref nipprova nħobb lil dak li hemm qudiemi, lil dik li hemm quddiem, għalhekk imħabba li tilliberani, imħabba li teħlisni mill-preokkupazzjoni fuq innifsi. Araw xi mħabba kbira, x'talejm jagħtina Ġesu għall-ħajja tagħna, mhux talejm maqtuħ kampat flajru, imma talejm għall-eżistenza tagħna, għal dak li aħna ngħixu, għall-esperjenza ta' ħajjitna. Ew nitolbuh lil mulej. Is-sena li m'għandniex nar. Ew nitolbuh lil mulej biex jagħtina dan in-nar. In-nar tal-festa iservi ġimgħa. Imbagħad ninsew iridu nistennew sena oħra. In-nar ta' Ġesu jservina ħajjitna kollha. In-nar ta' Ġesu mhux biss iservini ma għandna bżonnu neħtieġuh kollha kemm aħna. U aktar ma jien inkun qrib ta' Ġesu, aktar igawdu dawk ta' madwari. Aktar ma nkunu kollha kemm aħna qrib ta' Ġesu, aktar se ngawdu aħna l-preżenza ta' xulxejn, aktar se ngawdu l-komunikazzjoni ta' xulxejn, aktar se ngawdu l-aċċettazzjoni ta' xulxejn, aktar se ngawdu l-intimità vera ta' xulxejn u aktar se nagħtu lil nfusna lil xulxejn. In-nar tal-qalb ta' Ġesu iqabbad almenu xi ftejt in-nar tal-qalb tagħna.